Il-Prim Ministru Joseph Muscat indirizza konferenza tal-aħbarijiet f'Kastilja bit-tema l-ewwel sentejn ottimizmu għal familji u negozji. F'sentejn biss qegħdin jisiru affarijiet li l-poplu Malti u għawċi kien donnu kważi qata' qalbu illi qatt jista' jara f'pajjiżna. Bidliet ekonomiċi, bidliet soċjali illi il-poplu huwa għaċċan għalihom. Il-Prim Ministru spjega kif il-folja imbidlet fosthom billi l-Gvern preżenti qed joħloq 17 l-impjieg ġdid kuljum. Il-Prim Ministru fakkar fir-roħs fit-tariffi tad-dawl u l-ilma l-familji, fir-roħs għan-negozji fil-futur qrib u fl-eluq tal-Power Station tal-Marsa wara l-ittardjar ta' 2 deċenni. Iż-żgħażagħ ingħataw garanzija ta' xogħol jew taħriġ u l-vot ta' 16-il sena, filwaqt li familji Maltin qed jiffrankaw ma' 6,000 euro servizzi ta' childcare fis-sena. U hemm aktar maħsub. Il-Prim Ministru qal il-Gvern se jkun qed iħares lejn bidla fis-sistema tal-iffinanzjar tal-lif tal-maternità. Il-pajjiż għandu jersaq lejn sistema li fiha l-ispiża ma tinġarx biss minn min iħaddem, imma mill-workforce kollha. Bekk l-ispiża tant tinfirex li bil-kemm tinħass u min iħaddem ma jkollu ebda skuża biex ma jingaġġax mara. Il-Prim Ministru tkellem dwar il-ħtieġa ta' riforma fil-pensjonijiet. Ma jaqbilx li tiżdied l-età tal-irtirar jew il-bolla, iżda jemmen f'reviżjoni dwar min għandu jagħmel tajjeb għal pensjonijiet u bliema mod. Is-sħobija bejn il-Gvern u l-privat fil-qasam tas-saħħa hija essenzjali, sostna l-Prim Ministru, filwaqt li naqsu drastikament il-mediċini mhux disponibbli u tjiebu ħafna listi ta' stenniji f'dipartimenti bħal tal-qalb u tal-kura tal-għajnejn, dipartimenti oħra bħal tal-ortopedija jeħtieġu attenzjoni u hemm tinħoloq opportunità. Jekk naqdu flimkien il-qasam tas-saħħa, il-qasam tal-edukazzjoni, inħarsu lejn l-infrastruttura li għandna f'pajjiżna, il-possibilità ta' infrastruttura ġdida li jista' jkollna f'pajjiżna. Il-lokazzjoni ġeostrateġika tagħna nistgħu nbiddlu l-qasam tas-saħħa tagħna li huwa diġà wieħed tajjeb għal wieħed illi jattira investiment barrani u investiment ġdid. Jista' jkun a new growth sector. Bidejat bħal dawn pajjiżna jista' mhux biss iħares il-qudiem imma jkun pionier. Għal-wisq żmien konna jisna imblukkati, jisu ma jista' jiġri xejn f'dan il-pajjiż, jisu l-ewwel irid jiġri barra u mbagħad forsi xi 20 sena wara jiġri Malta. Id-diskussjonijiet li hawn u li niffaċċjaw bħalissa, li ħaj tiffaċċja din il-ġenerazzjoni huma diskussjonijiet li naħseb ħajjixxukkjaw anke lilna stess, din il-ġenerazzjoni stess. U naħseb welcome news dak.